Meta kelli naħseb l-ewwel lesson tal-kant kelli 3. 3, għadek daqsek. Kont għandni kemm dejt nitkellem għall-ewwel mort lesson tal-kant, niftakar ċara l-kamra kif kienet tkun. Ta' 6 snin minflok mort summer school. Il-ġenituri batuni. Għadni pal imiftuħ li ta' 3. Minflok summer school kienet jisa summer camp biex nikbu diska, namlu music video, nitalmu fuq affarijiet li għandhom xieqsmu mal-medja u meċċani tal-mużika u Malta u kienet interessanti immens u mort sentejju fuq xurxin, ktib l-ewwel diska tiegħi, għamilt l-ewwel music video tiegħi u minn hemm jisnieqbajt nieħu l-kant iżjed bis-serjetà u naraħ b'dak il-mod. Bqajt noħsem fil-festivals, unsifer, kull imkien ħaduni, ġifieri fejn setgħu defsuni.